Alla ħarmiru t-tana għan it-kellum għal-Lindsay. Lindsay t-insab maħna u dal-waqt ser taħrab minn fosna u terħi l-għalej l-Polonja. Għal-dall-avveniment li ser kunet t-parteċipa fiħ. Bonġu. Bonġu. U nishtiq nir-ingrazzjakom tal-li l-għajtun fil-program u nsalim it-tar-sfattatur li naqdu maħna u koll. Eħe, ġitni opportunita fejn propjament intazilt mal-finalisti tal-Hardback Skarpatja Festival ġewwa l-Polonja. Li ħajsir f'Mejju li ġej bejn 17 sa 19 ta' Mejju ġifieri. Kien hemm madwar 600 applikant u ġejt mal-15. U kif ser l-eliminatorju? Nirringrazzja ħafna l-Martin de Gabriel fejn propjament dejjem kien jemmen fija mill-bidunet għaliex konna tfal anke fil-festivals tiegħu meta kont iżgħar. Kellimni fuq il-festival, saqsin jekk inkunx interessata biex nipparteċipa, batna l-application online u issa ħankun f'Polonja daqt. Meta ser jippreżenta l-Malta. Meta ser jiseħħ dal-avveniment? Mela Mejju minn 17 ta' Mejju għax proprjament huwa festival bbażat fuq klettim tajjeb li ngħidu. L-ewlenna ġurnata rehearsals għaliex se nkun akkompanjata ma' orkestra live. Ġifieri ħan nkunu invenjativa ħafna. Mbagħad jibda l-festival, it-tieni ġurnata, u mbagħad proprjament me 15 jaqgħu għal sitt kantanti ġifieri, u hemmhekk għandna gala ngħid ukoll. U nifhem li ser tkanta bl-Ingliż nimmaġina. Ekku, fil-fatt se nkun qiegħda nkanta l-kanzunetta oriġinali tiegħi, ġippreżenta Butterfly hija l-kanzunetta li ntażlet għall-festival għaliex dan huwa festival tal-Ewropa Singer-Songwriters prattikament. U hija wkoll l-aħħar single mill-EP uffiċjali tiegħi mistanaj. Aħna nawguraw lek mela għal. Grazzi ħafna. Dell-inizjattiva. Vera looking forward. M'għandix dubju li tkun xi ħaġa sabiħa wkoll li wieħed ukoll jipparteċipa u jkomplu nxerdu sew Malta. Eżatt, dik l-importanti. Ġifieri ħossni onorata ħafna huwa privileġġ u bħalissa qed naħdmu ħafna anke mat-tim tiegħi biex nagħti laqgħa performance bħal dejjem. Proset u grazzi. Grazzi ħafna.